Qabes l-1550 il-numru ta' każi pożittivi fil-5 xhur li pajjiżna ilu milqut mill-pandemija tal-coronavirus. Dan kif l-aħħar 24 sija irriżultaw 47 persuna oħra li mardu b'dan il-virus. Minnaħa l-oħra, il-persuni li fiqu żdiedu bi 18, bekk il-każi attivi bħalissa telaw 738. Skont l-aġġornament mill-Ministeru tas-Saħħa għadu għaddej il-proċess biex ikun determinat x'wassal għal dawn il-każi ġodda. Minnaħa l-oħra mill-każi rapportati 3, issa ġie stabbilit fost l-oħrajn li 13 kienu sporadiċi, jiġifieri li ma jafux minn fejn ħadu l-virus. Dawn il-numri tellaw għal 299 iċ-ċifra ta' każi li żdiedu matul din il-ġimgħa biss. Minnaħa l-oħra esperti mediċi qed jindikaw li l-R-factor jew kif il-virus qed jinxteret issa qabessew 2.5. L-aġġornament tal-Ministeru inkludi ftit wisq minn informazzjoni li kienet tingħata fil-passat, bħal pereżempju kif il-kundizzjoni medika tal-persuni li għadhom qed jingħataw il-kura fit-taqsima tal-kura intensiva fl-Isptar Mater Dei. Sa dan it-tant silenzju assolut mill-Kamra tal-Aħbarijiet tal-Midja Laburista li qed tibqa' assenti għal kollox milli tagħti kwalunkwe aġġornament dwar il-coronavirus. Dan minkejja l-importanza u s-sensittività tas-suġġett kif ukoll l-interess għal ġid ta' kulħadd. Fl-istess waqt Net News qed jibqa' jagħti l-istampa sħiħa u fatwali tas-sitwazzjoni li tinkludi wkoll in-numru totali bl-immigranti regolari.